Il-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista donnu ma jrid jaqaf qatt. Issa anke ġlied fuq l-isem u l-motto tal-partit li taħt Adrian Delija ilu 3 snin isemmi t-tiġdid iżda sa issa għadu ma materjalizza xejn. Dan hekk kif Lewis Gallia li tqabbad biex jagħmel riformi għadu qed jitqabbad u jipprova jikkonvinċi lill-ogħla uffiċjali tal-partit f'Tal-Pjetà biex jibdel ismu u anke l-motto. Is-sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali sostnew kif matul il-jum kien hemm laqgħa taħraq tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista li fiha Lewis Gallia prova jikkonvinċi lill-Partit ta' Delija jbiddel ismu. Anke lillum irrapporta li fil-jum tas-Sibt tresqet proposta dwar l-isem tal-partit jiġi Partit Popolari tal-Poplu, iżda jidher li l-isem ma nbidilx għalissa wara disgwid kbir, tant li l-kap Adrian Delija kien kostrett jintervjeni biex ma jisirlux kollox suf. Fil-fatt, il-proposti ta' bidliet fl-istatut ta' Lewis Gallia sabu ħafna ħares blikraħ u spikka sentiment ta' xi wħud li qalu li dan mowt ġdid xejn. Fuq barra tad-Dar Ċentrali l-esponenti nazzjonalisti wkoll bdew jgħidu tagħhom, fosthom Dione Borg, ġurnalist veteran mal-Midja Nazzjonalista u kandidat tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni għall-Parlament Ewropew. Fuq il-profil tiegħu fuq Facebook Dione Borg wera nuqqas kbir ta' qbil mat-tibdil tal-isem u l-motto tal-partit. Il-Partit Nazzjonalista m'għandux għal xi ibiddel ismu jew il-motto Religio Patria saħaq Borg li huwa meqjus wieħed mill-fazzjoni ta' Delija, tant li kull nhar ta' Ħadd huwa l-magħżul biex jintervista dejjem lill-kap. Dione li għalaq il-kitba tiegħu fuq Facebook Partit Nazzjonalista Religio Patria sabbosta kummenti ta' favur jew kontra. Uħud kitbulu Changing Makeup Up u ieħor kitiblu staqsih x'għamillek il-kap sieħbi. Taħt il-kitba ta' Dione Borg spikka wkoll kumment ta' persuna oħra li qalet aħjar jinbidel il-kap tiegħu flok li semmu l-motto dawk wirt ta' missirietna tmissuhomx. Fl-aħħar ġimgħa Delija kienet juri li lest jilħaq xi kompromessi mal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, bit-tama li din ta' xi ftit tan-nifs wara li fi frar li għadda kienet għodda se terġa' tipprova tiqirdu b'lekk imsejjaħ 17 eroj. F'dak ix-xahar il-Partit tal-Maduma sofra bosta riżenji fosthom ta' Kristi De Bono minn President tal-Kunsill Ġenerali, Clyde Puli minn Segretarju Ġenerali u Robert Arrigo minn Viċi Kap. Dan tal-aħħar għamel U-turn wara li kiteb ittra ta' riżenja mimlija botti diretti lejn il-fazzjoni ta' Busuttil li fi kliemu kien hemm deputati li kissru farku partit. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.